Is-Sibt, Adrian Delija kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista f'elezzjoni li vvutaw mal-15,000 tesserat. Adrian Delija intlaqa b'entużjażmu. Il-ħadd fl-ewwel attività tal-Festi tal-Indipendenza, Adrian Delija kellu merħba mill-isbaħ. In-nies mhux biss taħt it-tinda imma anke barra. Net News tkellem ma' wħud minn nies preżenti fuq il-fosos tal-Florjana dwar il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Naħseb li Adrian Delija huwa persuna diversa ħafna, għandu delivery tajba, bniedem li llum stess rajnih mar qalb in-nies, jiġifieri ħajkun kalb qalb in-nies, li jisma' n-nies u jagħmel dak illi jistennew minnu n-nies. Bniedem kelma li għandu forza, li jagħti perspettiva ġdida lill Partit Nazzjonalista u fuq kollox li Partit Nazzjonalista jkun jista' jippreżenta ruħu bħala alternattiva tajba ħafna għall-gvern ta' bħalissa. Jiena naħseb li l-Partit Nazzjonalista li fl-opinjoni tiegħi kellu bżonn, issa għandu bżonn u ħajjingħata bl-Ingliż ngħidula a fresh birth, nifs ġdid. Għandu jkun kap tajjeb għal Maltin kollha. Għandu ħafna proposti tajbin li għandu jmur tajjeb iċ-ċittadini kollha għal Maltin. Net News tkellem ukoll ma' numru kbir ta' żgħażagħ li attendew għall-ewwel attività ta' Adrian Delija. Il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u wieħed ċar, dak ta' mod ġdid li se jġib il-bidla li taqqadna. Nemmen li huwa l-bidla li għandna bżonn għal moħħ ġdid fil-partit sabiex ukoll aħna żgħażagħ nistgħu nuru l-opinjoni tagħna dwar l-affarijiet li huma għaddejjin fil-pajjiż u anke nagħtu l-opinjoni tagħna dwar kif aħna nistgħu naraw futur aħjar għal pajjiżna wkoll. Il-kunsilliera tal-partit għażlu bidu differenti, bidu ġdid, mod ġdid u b'dak mod ġdid tajba tesserati biex jivvutaw. Ivvutawlu u nemmen li iva kapaċi iġib din il-bidra li l-partit hemm bżonn. Naħseb il-manifest li jagħmel biex jitla bħala kap kien wieħed tajjeb u naħseb li ħajkun kap tajjeb u onest. Għandna bżonn nisa nkunu kollha maqudin warajh, naf li kulħadd ikun jippreferi xi kandidat jew ieħor, però aħna wara kollox inħobbu l-Partit Nazzjonalista. Il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija, flimkien mal-mara tiegħu Niki.